B'investiment ta' €2,500,000 tul is-sajf se tibda l-ħidma biex tittejjeb l-infrastruttura u s-sigurtà fit-toroq fil-madwar ta' Triq Diċembru 13 fil-Marsa. Il-proġett imħabbar mill-Ministeru għat-Trasport se jtejjeb partijiet minn Triq Aldomoro, Triq Diċembru 13 u l-bypass tal-Ħamrun u l-Marsa. Proġett li se jtejjeb is-sigurtà, l-effiċjenza u l-kwalità tal-aħħar 4 kilometri li fadal xi jsiru fir-rotta arterjali minn Triq tal-Barrani f'Ħaltarxin lejn il-mini ta' Santa Venera u l-bypass tal-Imrieħel. Ħolqa ewlenija li qed tittejjeb permezz ta' għadd ta' proġetti bħal Marsa Ħamrun Bypass, il-proġett tal-Junction tal-Marsa u l-proġett ta' passaġġ taħt l-art fir-roundabout ta' Santa Luċija. Ix-xogħlijiet preparatorji se jibdew fil-jiem li ġejjin biex dan il-proġett jitlesta qabel tibda s-sena skolastika ġdida. Il-proġett jinkludi diżinn ġdid u titjib tal-ħolqa ta' Triq Aldomoro fl-inħawi tas-Salib tal-Marsa, it-twessieħ ta' partijiet minn Triq Diċembru 13 u l-Marsa Ħamrun Bypass, kif ukoll l-iżvilupp ta' korsijiet dedikati biex jiġu ffaċilitati konnessjonijiet iktar siguri bejn dawn it-tliet toroq arterjali. L-slip road li taqqat il-karreġġja tal-fuq ta' Triq Diċembru 13 mal-Marsa Ħamrun Bypass se titwessa biex takkomoda żewġ korsiji. Il-ħolqa tar-roundabout ta' Triq Aldomoro fl-inħawi tas-Salib tal-Marsa wkoll se tkun iddiżinjata mill-ġdid biex tiffaċilita konnessjonijiet iktar siguri. F'kummenti dwar dan l-iżvilupp il-Ministru Ian Borch spjega li dan il-proġett ġie ppjanat iktar kmieni din is-sena sabiex jindirizza l-aħħar bottlenecks li fadal fit-triq minn Ħaltarxin, Raħal Ġdid, il-Marsa Santa Venera u l-Imrieħel. Bekk eluf ta' persuni jitħaffilhom it-traġitt ta' kuljum, titjieb il-kwalità u s-sigurtà fl-infrastruttura tat-toroq u jkunu eliminati diffikultajiet li ilna naffaċċjaw għal bosta snin. Aħna kommessi nkomplu nieħdu dawn id-deċiżjonijiet li qed ħallu impatt pożittiv fl-immedjat, però konxi li għandna sfidi oħrajn u allura għandna anke pjanijiet fit-tul. Fuq kollox irridu nkomplu ntejbu anke s-servizz ta' trasport pubbliku sabiex innaqsu id-dipendenza minn fuq il-vetturi. Però sa tant iridu naħdmu għaliex in-nies il-ġimgħa d-dieħla, x-xahar id-dieħed, is-sena d-dieħla qed ikomplu jivvjaġġaw ukoll bil-vetturi tagħhom. Se jiġu wkoll żviluppati postijiet ta' parkeġġ pubbliku fl-inħawi tas-Salib tal-Marsa u ċertu żoni se jissebħu b'siġar u pjanti ġodda. 65 siġra tal-ewkaliptu fi Triq Diċembru 13 li hi speċi invażiva se jinbidlu b'113 il-siġra indiġena ġdida f'inħawi differenti matul ir-rotta tal-proġett. Intant numru żgħar ta' siġar indiġeni li jeħtieġ jitneħħew minħabba raġunijiet ta' sigurtà se jitħawlu f'inħawi oħra fil-qrib.